Il-proġett ta' mina bejn Malta u Għawdex mhuwiex proġett tal-Għawdex, imma huwa proġett nazzjonali. Jien ma narax illi dan il-proġett għandu jkun sempliċement mina bejn l-Imġarra Għawdex u ċ-Ċirkewwa. Jiena nara illi dan il-proġett jista' jkun parti minn infrastruttura ġdida ta' trasport nazzjonali illi toħloq trasport pubbliku alternattiv f'pajjiżna. Jien ma narax din il-mina bħala mina li minn taħta jgħaddu l-karozzi, imma nara din il-mina bħala mina illi minn taħta jgħaddi trejn, illi taqqat lill-Għawdex ma' Malta mhux minn Ponta sa Ponta, imma minn Rabat Għawdex sal-Università, sal-Belt, sal-Airport. Bekk il-mina tkun parti minn proġett ta' infrastruttura nazzjonali. L-awtoritajiet, l-istituzzjonijiet pubbliċi f'pajjiżna jkunu tassew indipendenti mill-gvern, ikunu tassew autonomi mill-gvern. U mhux il-Planning Authority tgħidilha x'jagħmel il-Prim Ministru fuq l-skyscrapers, fuq it-tanker tal-gas, fuq iż-żoqqor. U mhux il-Kummissarju tal-Pulizija jagħmel x'jgħidlu l-Prim Ministru jew x'tgħidlu Kastilja.